L-sfida tal-għolja tal-ħajja sajla aktar minn sena u nofs taffettwa lill-familji u komplet tigrava fl-aħħar xhur għalkemm il-gvern ftit li xejn jidher li għandu xi forma ta' soluzzjoni għal dawn il-piżijiet. Dan il-fliexkun żgħar tal-ilma b'4 €. Ma mmurx nixtrih minn għandu, imma ħammur nixtrih minn fejn jisma' 3 darbit inqas. Wara il-kumenti tal-Ministru Ġulja Farrugia, Net News irċieva numru kbir ta' messaġġi mingħand persuni li mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar fosthom anzjana li għal 6 prodotti ħalset xejn anqas minn 30 €, xirja li kienet tinkludi biss tiġiġ, ħalib, te u landa corned beef. Diversi ħaddiema min-naħa tagħhom għalunna li l-għolja tal-ħajja tkun ta' teddida għal familji u hemm bżonn li kulħadd jingħata serħan il-moħħ. Il-Partit Nazzjonalista tlieta saħaq li l-Gvern għandu dmir li jsolvi dawn il-piżijiet u li jgħin l-importaturi, ir-raħħala u l-SMEs bi pjan integrat ta' appoġġ loġistiku għall-industrija. Il-Partit Nazzjonalista insista wkoll li minflok jibqa' jkaxkar saqaj il-Gvern għandu jsib soluzzjoni għal dan kollu u preferibilment jibda billi jagħti l-eluf ta' euro dovuti lil familji misruqa mid-dawl u l-ilma, flus li l-Gvern ta' qabela jinsab stinat biex ma jagħtix lura minkejja l-qorti ta' traġun lill-Partit Nazzjonalista.